Mumenti biss wara li ttalaq minn riċeviment ta' tieġ raġel mill-Iklien spiċċa jistieled għal ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva ta' Mater Dei. Clive Nellul li għandu 29 sena ħabad bil-vettura tiegħu tat-tip Smart Passion ħdejn ir-roundabout ta' bejn Ħal-Qormi u l-Marsa. Kienu għal-ħabta tal-erba' ta' filgħodu tal-ħadd meta r-raġel telaq mis-sala fl-akwati ta' Ħal-Farruġ waqt li kien nieżel minn triq Ħalluqa lejn Ħal-Qormi u għatilef il-kontroll tal-karozza laqat it-traffic island u baqa' sejjer dritt għal fuq roundabout. Hemmhekk ħabat marblu tad-dawl bil-karozza tispiċċa fil-ġenb ta' triq l-imdina fuq is-saqaf tagħha. Fuq il-post issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex joħorġu lir-raġel mill-karozza. Tim mediku illi wasal fuq il-post b'ambulanza tal-ewwel għajnuna lir-raġel illi kienet isofri minn ġrieħi serji f'rasu u għattieħed l-isptar fejn kien iċ-ċertifikat illi jinsab fil-periklu tal-mewt. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Dorin Clark li qed tmexxi inkjesta bl-għajnuna ta' diversi esperti illi ħatret. Kienu għal-ħabta ta' 8 ta' filgħodu li l-karozza tneħħiet minn fuq il-post u ttieħdet id-depo għall-aktar investigazzjonijiet forensiċi. Il-Pulizija mill-Assa ta' Ħażebbuġ, il-Pulizija tad-Distrett qegħdin jinvestigaw dan l-inċident.